Melaina persona li hop ħafna il-kartolini. Naqbel minn jekk anke. Ħafna ġbirina nkun nippreferi. Ġifieri inti tippreferi li. Nippreferi li. Oh waqta. Oh mhuxie. Mela biex tkun taf minn issa. Jekk inkun mistieden għal xi ħaġa tiegħek minn għandi żgur mhux se tkun kartolina biss. Kartolina vojta. Oh narhom ħela jien. Mhux il-kartolina l-importanti. Niktiblek poeżija qabbiżlek id-dmu. Fittix le. ChatGPT. Fittix le m'għandix kartolini, envelopes. Envelopes. Imma vera jiena għall-rigali birthday u hekk. Anke jan leħ. Inħobba ħafna l-kartolina unżommu. Okej, nkun irrida ma irid ir-regalu. U kull naħseb nixtieq u r-rigal fil-mela. Għax kulħadd hekk jgħid, l-importanti li tieni kartolina. Jien xi ħaġa li nobot naqla hija fwieha. Ġera. Ara biss ma tkunix fwieha. Imma għaliex, għaliex, ħana rekkux l-istess raġuni. Fwieha il-kulaħħar rigal. U isek ma konċ f'xaqbad tix-xumor tal-fwieħa u r-fwieħa nażilha jien mhux ta' personali. Fwieħa ma nixtrijiex anzi. Sa kemm ħanejlek, naqbel miegħek kompletament. Sa kemm ma tinix fwieħa li diġà għandi. Nażilha jien, diġà nħobba. Diġà nħobba dawn erba' l-istess. Ma naqbel miegħek 100% li hija stra. Fwieħa, sorry ta' tux fwieħa. Fil-fatt tiegħi l-istorja ma issa ħatasal, ħatasal. Kemm naqblux qed tara hu. Imma bekk naqblu mbagħad fis-sistejna differenti. X'qed implikaw? X'eħu. U jiena msomma nħobb ħafna kartolina u fil-bidu li kont żejt. Sissa kulma tinna tħobb il-kartolina. Dejt noqgħod ma' Justin, hemm kont ngħidlu eżempju il-kartolina ta' nħobb isfi kont ili nipprova taf kif norri nħobb il-kartolina. U da, x'rali kartolina, u l-erba kienet orrajt il-kartolini hija sewda x'darba ġifilkom. Kienet sewda msomma. With sympathy. With sympathy. Kienet fil-Valentine. Kienet fil-Valentine. Salib. Kienet fil-Valentine. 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 U kienet miqlu f'komor. Insomma, ta' nil ewwel kartolino. Mux kiet iblek from two? Issa. From two. Sa' sil-ċatni għax probabli u kiet. From two. From Justin, two. Ġajis. Le, kienet tajba. Ombat, it-tieni sena, is-sena ta' wara. Jiena niftaħ kartolina looking forward u kienet l-istess. Kartolina. Li minn barra l-istess. Għax xi tara għaxra. Naħseb. U jiena tu taf li l-istess waħda din jaf x'jitħaq jekk qed tismani. U għali ujja għalli mandu ngħid, għalli jmur tant stationary taħdejna tipo Diaz le. Mhux probabbli kellha stock ta' xi 20 sena li dejjem toħroġ l-istess wieħed. Jew tanti kera li ħadd ma jixxieħ. Jew kellha dejjem tħallihom, bella daw tal-wan. Ġejda. Mela jkun hemm l-oljin tal-lejt u n-najt. Mbagħad tagħmel strixxa special offer 1 euro u jixxi minnhom. Aw, temnu li mbagħad it-tielet sena wkoll lajt li bis-serjetà! U ma tatlu tibqax tixxili iktar kartolini, għatlux dejjem l-istess waħda tażel. Bis-serjetà nġibhom, inġibhom kom it-tliet għaluma. Jien naħseb, Justin naqtgħu ma tantx joqgħod ifittixxier mhux laqwilna l-ilha ħalqa. Naħseb. Alla jidħol, jien ngħidlek tal-istation irdi l-kartolina qiegħda fuq żaqqa kif tara ħdieħor titfaħħu qudiem.